Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Marija Bonnici. Ħuti ejjew narfu ħtijietna, fil-waqt li narfu wkoll kif l-imħabba ta' Alla tisboq il-fraġilità tagħna u għalhekk nitolbu maħfra għal ħtijietna. Inti l-mibgħut tal-Missier biex turina imħabtu, mulej ħniena, Kristu Ġesu, li fuqek erfajt id-dnubiet tagħna biex lilna tatina il-maħfra għal ħtijietna, Kristu ħniena. Mulej, inti triq, il-verità u il-ħajja, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej, enna inkomplu l-emil ta' ndiema li bdejna biex bit-takkis tagħna tal-ġisem isaħħilna nagħmluh b'fehma safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktieb tal-profeta Iżajija, dan jgħid il-mulej, jekk tneħħi minn nofsok il-moħħkrija, ma tmitx subek u ma tagħmilx deni bil-sinek, jekk int qalbek toħroġ għall-imġewwaħ u x-xabba qalb li mnikket, imbagħad id-dawl tiegħek ifittx fid-dlam u s-swit tiegħek ikun bħal nofsinhar. U l-mulej jibqa' jmexxik għal dejjem u jxebbalek qalbek fl-imkejjen nixfa u jsaħħaħlek għadmek. Int tkun bħal ġnien bis-sakwi, bħal għajn ta' ilma ma jonqos qatt u jerġgħu jibnuk mill-ħerbiet tal-kedem. Mill-ġdid intibni s-sisien ta' ġenerazzjonijiet sħaħ u sejħulek bennej tas-swar imġarfa li jġeddet it-toroq fejn wieħed joqgħod. Jekk int ma tixeddx is-sib taħt rijlejk billi tagħmel li jogħġbok fil-jum imqaddes tiegħi, jekk issejjaħ is-sibt l-għaxqa tiegħek u l-jum qaddis munweġġaħ mill-mulej, jekk tagħtih ġieħ billi fih ma tagħmilx ix-xogħol ta' kuljum u ma tfittix in-negozju u tlab li bfieraħ, imbagħad issib l-għaxqa tiegħek fil-mulej u jien intellek fuq l-għoljiet l-art u nxebbek b'wirġa missierek għax fomm il-mulej tkellem. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla, Salm responsorjali ngħidu flimkien. Urini mulej trikatek. Għatini widem mulej u weġibni għaliex jiena msejken u fqajjar. Ħaris li ħajti għax jiena twajjeb. Salva il-qaddej tiegħek għax fik jittama. Urini mulej trikatek. Int Alla tiegħi ħenna li ja Sidi għax lilek ngħajjat il-ħin kollu. Ferraħ ruħ il-qaddej tiegħek għax lejk Sidi jinnerfa' ruħi. Urini mulej trikatek. Għax in Sidi twajjeb u taħfer, kollok tieba għal kull min isejjaħlek. Għatini widen mulej għat-talba tiegħi, isma' il-leħen tal-ilfik tiegħi. Urini mulej trikatek. Jekk iġobkom inkumu bil-wieqfa. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Jien ma nitaxxakx b'mewt il-midneb jgħid il-mulej, imma bir-reġa' lura tiegħu minn triqtu biex jgħix. Glorja u tifħir. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien
Ġesu lemaħ wieħed pubblikan jismu Levi bil-qiegħda quddiem il-mejda tat-taxxi u qallu: Ejja warajja. Dak telaq kollox, qam u mar warajh. Imbagħad Levi għamillu laqa kbira f'daru stess u kien hemm magħhom fuq il-mejda kotra kbira ta' pubblikani u nies oħra. Il-Fariżej u l-kittieba sħabhom bdew igemgmu mad-dixxiepli tiegħu u qalulhom: Dan il-għala tiklu u tixorbu mal-pubblikani u l-midinbin. U Ġesu weġibhom: Mhux dawk li huma f'saħħithom għandhom bżonn it-tabib, iżda l-morda. Jien mhux il-ġusti ġejt insejjaħ, iżda lill-midinbin għall-indjiema. Il-kelma tal-mulej. Kemm hija kelma li tagħmlilna l-kuraġġ iżjed. Forsi ħafna drabi aħna għandna l-impressjoni li biex immur quddiem Alla irrid inkun perfett. Imma l-Evanġelju tal-lum jurina totalment kemm din hi impressjoni żbaljata. Jien mhux lill-ġusti ġejt insejjaħ, iżda lill-midinbin għall-indjiema. Jekk jien naħseb li jiena ġust, li jien aħjar minn ħaddieħor, li jien m'għandix difetti ma' ħaddieħor wa dak li jidneb, għax jien mmur il-Knisja, għax jien nitlob, il-mulej mhuwiex se jersaħli, mhuwiex se jsejjaħli, mhuwiex ħajpoġġini biex nikol miegħu. Imma jekk jiena nħares lejja u nara l-fraġilità tiegħi, ix-xejn tiegħi, kemm tassew li jien mingħajr l-għajnuna tiegħu naqa' fid-dnub. Għax anke ħafna drabi naħseb li jien ħanirbaħ fuq id-dnub, fuq it-tentazzjonijiet li jiġuni bil-qawwa tiegħi. Imma jien fil-fraġilità tiegħi hawnhekk huwa s-sabiħ, fil-miżerja tiegħi mhux għandi naqta' qalbi u ngħid kif ħafna drabi jiġri: jien ma nistax nersaq lejn Ġesu. Imma l-kontrarju, id-dnub tiegħi, il-miżerja tiegħi għandha tiftaħ li għajnejja u qalbi biex lill-mulej indur fuq u ngħidlu: għandi bżonnok, mingħajrek mulej jien ftit trapp tal-art. Hekk bdejnieh din il-mixja flimkien tar-randan, trapp kont u trapp issir. Id-dnub tiegħi, il-fraġilità tagħna tfakkarna kontinwament li aħna trapp. Però ma ninsewx li l-mulej Ġesu Alla l-missier jekk niftħu l-ewwel bib tal-Bibja, il-ktib tal-Bibja l-Ġenesi, mit-trapp tal-art huwa jagħmel il-bniedem. Għax fuq dak it-trapp tal-art huwa jonfoħ in-nifs tiegħu. U għalhekk bir-raġun eżjes fil-waqt li l-Knisja llum tistedilna biex narfu tassew in-nuqqasijiet tagħna, imma nħallu li dejn il-fraġilità dawn in-nuqqasijiet tagħna ikomplu jkabbru fina l-għaġġ għall-Ispirtu ta' Alla. Bir-raġun kollu ħadd tkun illum it-talba tagħna, it-talba li jagħmel is-salmista: kun int mulej, urini mulej triqatek.
u kif il-mulej jurina triqatu. Kif urija lil-Levi billi jagħmillu stedina, billi kelmu. Jalla jiena u int f'dan ir-randan narfu nilqgħu kull stedina, kull kelma li l-mulej jgħidilna. Ħuti Eżjes, Alla ma jridx is-sagrifiċċju imma l-ħniena. Nitolbuh jagħtina qalb li tħenn u taħfer u li bat lill-ibnu mhux biex isejjaħ il-ġusti imma lill-midinbin. Flimkien ngħidulu oħloq fina mulej qalb ġdida, oħloq fina mulej qalb ġdida. Jitolbu biex l-insara li ma jiġġudikawx lil min għadu skjaf ta' dnub, imma bħal Kristu huma joħorġu jiltaqgħu miegħu u joffrulu il-kelma ta' Alla, kelma li tfejjaq u taħfer. Nitolbu għal mexxejja tad-dinja sabiex ma jħarsux sempliċement lejn il-progress ekonomiku, imma jarfu jaħdmu ħalli fid-dinja isaltnu sew il-valuri tal-ġustizzja, tal-imħabba u tas-sliem. Nitolbu għal dawk kollha li qatgħu qalbhom mill-ħniena tiegħek mulej. Qawwilhom qalbhom, iftħilhom qalbhom għal fejqan tiegħek. Nitolbu. Għatina mulej l-Ispirtu ta' Ommok Marija lilna li nġbarna hawnhekk f'dan is-santwarju tagħha. Għamel li aħna nkunu kapaċi ta' kuljum nistqarru li l-ħniena tiegħek tinfirex f'kull żmien. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej Alla tagħna, għati widin għal dawn it-talbiet, għax it-tiba u l-ħniena tiegħek huma bla tarf lejn dawk kollha li jiċċekknu quddiemek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Henna lina mulej, henna lina, henna lina mulej, henna lina. Lejk mulej nollu qlub na jismana, għalix fiki tamajna finike. Henna lina mulej, henna lina. So benin midnubiet tali modi, nitolbuk trotti l-mafra tal-sara. Henna lina mulej, henna lina. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir li aħna sejrin nofrulek u għamel li bis-saħħa tiegħu nitnatfu minn ħtijietna biex nofrulek ukoll ruħna imħejjija kif joġob lilek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħħajr lil-mulej Alla tak. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis,
Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int għas-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi, hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla għeda. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, u sanna fl-ola ta' smewijiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, u sanna fil-oli ta' smewijiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġarad il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek hemm xarda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Marija Bonnici u l-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Talba tal-missierna eżies tfakkarna f'dak li għalilna l-Vanġelu dal-għodu. Li meta naraf il-miżerja tiegħi, id-dnub tiegħi, niftakar l-ewwel qabel kollox li Alla huwa dejjem lest li jaħfirli. Anzi, din it-talba li ħanejdu flimkien fil-waqt li se nintolbu l-maħfra ta' Alla, ħanitolbu wkoll biex Alla lili u lilek jagħtini l-qawwa li jien nagħmel dak li hu jagħmel miegħi. Kif hu jaħfer id-dnub tiegħi, jien inkun lest ukoll naħfer lil minu ħati għalina. U għalhekk flimkien ngħidu: Missierna,
li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. poplu tiegħi, ħejdni fiex ħadd jinqastek jiena. Għalik jien ġejt imsħallak, dur lejja mill-ġdid qalbek sobjina. Bil-leġi tuħriġtek u sħalab ħajtek, fid-desert bil-manna jiena tmajtek, għal-mewt jikun dannajtni, ma sħalik inti sħallabtni. Poplu tiegħi, ħejdni fiex ħadd jinqastek jiena. Għalik jien ġejt imsħallab, dur lejja mill-ġdid qalbek sobjina. Kellek bżonn xi ħaġa u ċħattilek, għalija kont tibni u jien missierek. Bil-ħanezza ftat li ġenbi lejn tħajtek l-aħħar tar ta' denni. Poplu tiegħi, ħejdni fiex ħadd jinqastek
bina. Għalik jien ġejt nisħalla, dur lejja mill-ġdid, rek sobina. Saba kolla daw li triqu nejtek, lil-mam il-blad ġiri il-proftejtlek, fil-ħaġ il-ħal ġejt sejtni, għalix malajrin sejtni. Poplu tiegħi, ejni fiex ħadd inqastek jiena. Għalik jien ġejt imsħallat, dur lejja mill-ġdid, qalbek sobina. Urina mulej triqatek, għaliex aħna mingħajr l-Ispirtu tiegħek maħna xejn għajr ftit trab tal-art. Imma bl-Ispirtu tiegħek aħna nerġgħu inqomu u nieħdu l-ħajja. Nitolbu. Insaħħaħtna mulej bid-don tal-ħajja tas-sema. Għamel li din itqarbina li għalissa hija għalina misteru tatina l-għajnuna għal ħajja ta' dejjem bi Kristus jedna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna ta' pinu gometana l-maletin, għafdarek ġenana għaxin il-qana. Madonna ta' pinu u d-dimek herqana, ġenana nitolbu biex tfittex tismana, biex tfittex tismana.